u li d-debbin insidlu xiftit ta' konkurrenza, allura meta tisma' li waslet iċ-Ċiniża tinqabel kienet ġewwa mal-Peter Ross fil-friża. Starbank kif trettiqa, bir-riħ li rebaħ barra, minn tofit tal-ċina, fuq rasa waqgħet ġarra, daqsxejn tal-biċċa ta' fall, imlija bl-involjur, u dik kienet il-kawża li waslet sa' Tebut. Jieħor bis bil-qis, ma jimpurtax li jgħidu kemm kien qammir in-nies, filgħodu biskuttelli infritta fil-kafè, flaxija żewġ rutelli tal-qaqma naqra te. U f'nofsinhar mill-inqas is-sawsa qiżuru b'xi biċċa ħobż mixwija kemm jgħid ma jkunx bil-ġur. Darba u jmexmex id-dejf tal-mudu llum, waħlitlu marqiqa fil-bolza tal-pulmun u ġralu bħal Ġovanna li nbarmet l-involjur għax dik kienet il-kawża li waslet sa' Tebut. Tal-oru l-20,000 kien dejjem sebgħinejn li ma jieħux xaqata li tkidd il-qalb ta' xejn. Kien jimxi qisu ġbara, marsus mal-ġem ta' triq, ma tmurx karozza tajru sal-pont ta' Widambir. Kien jorqod taħt il-lampa biex jara xi jkun ġejn u jfittex qabel jorqod mad-dar għal darba tnejn. Ma darba mill-kummedja ħarbihom lill-jumfant u daħal għand kaloru rebbieħu trionfant u sabu jieħu nasa bil-qeda fis-sufan u daħsalu bit-tromba li qala l-Poġġamar. U ġralu bħal perili bil-frak tal-modullu tat-werwer dik id-dera li qam nisu miġru u sar bħal karti abjad jew daqs is-silġ ta' frar u baqa' sejjer lura sakemm inqrat l-aħbar li miet miskin kaloru daħsrat bħal ignorant bix-xokk li ħadek qalbu minħabba lil jonfar.